Il-konsum tal-alkohol f'pajjiżna għadu mifrux sew, b'żidiet osservati fost in-nisa. Dan fil-waqt li l-użu riċenti tal-alkohol żdied xi ftit, għalkemm il-konsum ta' kull xahar baqa' stabbli. Dan kollu ħareġ minn studju li sar sal-aħħar tal-2023 u li ġie ppreżentat fil-jiem li għaddew. L-istess studju juri li l-użu tat-tabak qed ikompli jonqos b'inqas adulti jpejpu meta mqabbel ma' snin ta' qabel. Id-differenza bejn l-irġiel u n-nisa li jpejpu qed tonqos għalkemm id-drawwiet u l-intensità tat-tipib ivarjaw fost l-utenti attwali. Imbagħad kien hemm ukoll ċifri li jagħtu ħarsa lejn l-użu tal-ħaxixa. Il-kannabis qed tkun użata partikolarment fost l-adulti żgħażagħ u l-irġiel. Il-bidu ta' dan l-użu għandu it-tendenza li jseħħ fl-aħħar tal-adolescenza jew fil-bidu tal-età adulta u l-użu huwa l-aktar komuni fil-grupp ta' etajiet bejn it-18 u l-24 sena. Dawn iċ-ċifri nġabru grazzi għal madwar 3400 kwestjonarju. U bekk ġiet żgurata stampa rappreżentattiva ta' xejriet tal-konsum matul l-aħħar żewġ deċenji. Intant qed isiru bħalissa l-preparamenti biex titnieda l-politika nazzjonali mġedda dwar l-alkohol.